It-testijiet tal-Coronavirus li jagħtu r-riżultat fi ftit ħin magħruf aħjar bħala ir-rapid testing qed jgħinu ħafna biex jitnaqqas it-tixrid tal-infezzjonijiet fil-komunità. Għal dan il-Kap tad-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei, il-virologu Christopher Barbara, fejn dan l-istazzjon waqt li jagħmel prova ta' dan it-tip ta' test qudiemna, spjega kif il-metodu ġdid qed inaqqas mill-piż tal-laboratorji li jagħmlu it-testijiet normali. U aħna mhux qed naqbbu l-laboratorju li tafu qed nagħmlu fuq it-3000 swab bil-PCR kuljum. Allura bekk qed ngħinu li naqbdu iktar każijiet tal-COVID biex bekk issir jew nrażżnu l-infezzjoni fil-komunità u fl-istess ħin qed naqbdu daw il-każijiet u l-laboratorju jekk isib xi każ pożittiv jikkonfermulna b'mod iktar faċli u b'mod iktar malajr. Dr. Barbara spjega kif isir ir-rapid test. Se tiddaħħal fl-imnieħer tmissa ma wara tal-ħalq u minn hawnhekk se tpoġġiha ġo tubu li qiegħed hawnhekk li fih fluidu hawn ġew, se ddaħħalha hawn ġew, jekk hemm il-virus se tafas hawnhekk biex testrattah il-virus minn hemm ġew, se taqsamha. Tajjeb, u minn hawnhekk din ser tnaħħi latu minn hawn u ser tpoġġi dan it-tapp. Dan it-tapp se tinokula dil-pedala bħalma soltu nagħmlu dawk il-testijiet ta' tqala. Nitfgħu 3 taqtiriet hawnhekk u dan ħalluh f'temperatura normali ta' kamra għal 20 minuta, 15 jew 20 minuta. Wara l-20 minuta naraw joħroġ ir-rik tal-kontroll u rik jekk joħroġ ir-rik ta' pożittività tal-COVID. Għal xiex jintuża l-aktar dan it-test? Qed nużaw biex jistgħu jużaw it-tobba li qed jaraw pazjenti li jista' jkollhom sintomi u li jaraw għandhomx COVID jew le qabel jużaw u f'20 minuta qed jistgħu jintużaw. DJAR tal-anzjani, istituti fejn ikollhom każ pożittiv u malaj trid tagħmel screening tal-nies kollha li qegħdin f'dak il-post ftit minuti tiġa nkunu għamilna screening ta' kull min qiegħed f'dik ir-residenza. Il-virologu semma diversi vantaġġi li ġab miegħu dan it-test li joħroġ ir-riżultat wara 20 minuta. Il-vantaġġi ta' dat test huwa ir-rapidità tat-test għaliex il-COVID test jieħu ġili anke ġurnata biex tieħu riżultat mentri da se jkun għandek f'20 minuta. Vantaġġ ieħor huwa li da ma jqumx flus daqs iqum il-PCR test.